Fl-qama l-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi l-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern qed jestendi l-miżura ta' tnaqqis tat-taxxa tal-bolla għal proprjetajiet li ma jaqbżux l-400,000 euro. Saħaq li din il-miżura ġiet estiża għal dawk li jiffirmaw konvenju sal-aħħar ta' din is-sena u sussegwentament jiffirmaw il-kuntratt tax-xiri tal-proprjetà sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Fiċ-ċentru ta' negozju tal-grupp AX il-Prim Ministru qal lill-membri tal-MDA li dak li jirrappreżentaw l-iżviluppaturi huwa settur importanti u li jikkontribwixxi b'mod b'saħħtu ħafna lejn l-ekonomija tal-pajjiż. Il-Prim Ministru Dr. Robert Abela rimarka s-suċċess li għamel pajjiżna f'diversi oqsma bħas-settur tas-saħħa, l-enerġija u l-edukazzjoni fost oħrajn, filwaqt li rimarka kemm is-settur tal-kostruzzjoni rid ikun preparat għal pass li jmiss. Nemmen li s-settur tal-ambjent u dak tal-iżvilupp jistgħu jgħixu flimkien f'sinerġija u jikkumplementaw lil xulxin. Fil-viżjoni ekonomika dejjem rajna dan il-bilanċ bejn it-trasformazzjoni ambjentali u dak tal-iżvilupp. Dak li wasalna għalih fl-enerġija, irridu naslu għalih fil-kostruzzjoni, saħaq il-Prim Ministru. Fakkar kif jekk qabel konna rridu nilħqu l-medja, issa rridu nilħqu l-eċċellenza kif ġie elenkat fit-tneddija tal-viżjoni ekonomika għall-10 snin li ġejjin. Dr. Abela qal li l-MDA dejjem kienet preżenti bi proposti kostruttivi waqt pandemija biex titjieb il-ħidma ta' eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Qal il-proposti li ġew mnedija fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika intlaqgħu biħġarhom u ħallew il-frott tagħhom. Hawnhekk il-Prim Ministru semma l-miżura ta' għajnuna tal-Gvern għall-qalba tal-makkinarju tal-kostruzzjoni li jaħdem biżjed effiċjenza u inġess inqas. Min-naħa tiegħu il-President tal-MDA Sandro Ketkuti wera s-sodisfazzjon tiegħu li l-proposti tal-assoċjazzjoni intlaqgħu mill-Gvern u waslu għar-riżultati. Huwa ppreżenta studju li jaraf li l-beħ u x-xiri tal-proprjetà żdied valur ta' 1.4 biljun euro matul din l-aħħar sena. Iżjed li l-industrija tal-kostruzzjoni firxet ħafna ġid u li matul il-pandemija din l-industrija ħadmet il-fuq minn 40,000 ruħ. Kieku ma konniex reżiljenti u ma qlibniex l-isfidi f'opportunitajiet bħalissa kien ikollna 40,000 ruħ fir-riskju li jitilfu xogħolhom, tenna s-Sur Ketkuti. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll il-Ministri Aron Farrugia, Ian Borċ u Clyde Caruana flimkien mas-Segretarju Parlamentari Chris Saġus.